Fid-dawl tal-attakki li seħħew fi Franza ftit tal-jimilu, anke pajjiżna żied il-miżuri ta' sigurtà. Ikkonferma dan il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Cassar meta ħasem fil-programm tweġibiet. Malta, aħna maħniex eżenti minn dawn l-affarijiet u konxi minnhom. Prekawzjonijiet jittieħdu. Jittieħdu qabel, jittieħdu l-lum u jitilgħu fl-intensità tagħhom u jinżlu fl-intensità tagħhom skont il-moment li. Però f'dan il-moment partikolari, anke fid-dawl tal-iżviluppi li kellna. F'dal-moment żdied. F'dal-moment żdied. Fl-istess programm il-Kummissarju sostna li d-dixxiplina fil-korp ilha sejra lura żmien u kien għalhekk li l-korp spiċċa bħala istituzzjoni li l-pubbliku iħares lejha mingħajr tant rispett. Fost l-oħrajn tkellem ukoll dwar l-imkejjen minn fejn il-pulizija jiksbu l-informazzjoni. Għamilha ċara li dan m'għandux iservi bħala skuża għal rabtiet bejn uffiċjali tal-korp u kriminali. Jiena li rrid inkabbar l-informazzjoni li minn fejn tiġi l-informazzjoni nkabruha u nipproteġuha wkoll, imma minnaħa l-oħra ma nistaqat naċċetta jew nagħti lok li jkun hemm ċans li jkun hemm abbuż u jkolli l-pulizija mal-kriminali. Mhux il-kriminali mal-pulizija, qed ngħid il-pulizija mal-kriminali. Il-Kummissarju kien mistoqsi wkoll dwar ittra anonima li waslitlu fejn saret allegazzjoni li żagħżugħ kien imsawwat f'paċi fil-nhar l-ewwel tas-sena minn membri tal-Korp tal-Pulizija. Il-Kummissarju spjega li talab maġistrat tinvestiga l-każ biex l-investigazzjoni tkun waħda trasparenti. Kienet ir-riżultat ta' dik l-investigazzjoni li kienet tagħmel il-Pulizija f'dak il-każ partikolari fiċ-ċirkostanzi tal-lum kien ikun hemm id-dubji. Kien ikun hemm id-dubji minn xi nies. Allura qed din hija l-aktar metodu trasparenti illi nistgħu nimxu bih.